Inselmilkom u nistedinkom għal 122 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Fir-rakkont tal-qawmien tal-Lażru li sejrin nisimgħu f'dan il-5 ħadd tar-Randan, San Ġwan jgħid b'kelma qasira ħafna imma profonda li Ġesu beka. Ġesu beka mhux fis-sens biss li niżel id-dmugħ minn għajnejh, imma fis-sens li jispjega anki San Ġwan fil-Vanġelu li sejrin nisimgħu. Ġesu ħassu imħawwat u mnikket ħafna. Ġesu ħassu imqanqal. Ġesu beka fis-sens li ħass ġo fih fil-profondità tal-umanità tiegħu dak kollu li nħossu aħna quddiem il-mewt ta' xi ħadd għażiż. Is-sens ta' frustrazzjoni, is-sens ta' dieqa, is-sens ta' min jixtieq iħabbat rasu mal-ħajt għax qisu kollox jispiċċa bla tama, it-tiċrita tal-qalb li l-koll inħossu, nerġa' ngħid, quddiem il-mewt ta' xi ħadd ta' għażiż għalina. Dan kollu Ġesu jħossu, anzi, dan kollu Ġesu jifmu. Imma quddiem il-misteru tal-mewt tal-Lażru li Ġesu flimkien ma' Marta u Marija kif jgħidilna San Ġwan kien iħobbhom ħafna, Ġesu juri li huwa l-qawmien u l-ħajja. Kemm hu qawwi u sabiħ id-dialogu li Ġesu jagħmel ma' Marta ftit il-barra minn Betanja. Jiena naf li hija jerġa' jqum fl-aħħar jum. Ġesu jistqar jienu il-qawmien u l-ħajja. Kull min jemmen fija ukoll jekk imut ikollu l-ħajja, u kull min jgħix u jemmen fija dan ma jmut qatt. U kif qal lil Marta, Ġesu lilna quddiem il-misteru r-realtà tal-mewt isaqsina temnuh intom dan. Marta weġbitu jiena nemmen li inti l-Messija li bentalla dak li ġi fid-dinja. U Ġesu jikkonferma is-seta tiegħu fuq il-mewt billi lil Lażru li kien ilu aktar minn 3 ijiem mejjed u midfun joħorġu ħaj mill-qabar. Lażru oħroġ u dak li kien mejjed ħareġ bidejh u b'riġlejh infaxxati u b'maktur ma' wiċċu. Ħollulu il-faxex u ħalluh imur. Dan huwa l-aħħar u forsi l-ikbar sinjal li Ġesu jagħtina fil-Vanġelu skont San Ġwan. U s-sit tal-ħajja, u ir-rebbieħ fuq il-mewt. Kull min jemmen fih jgħix għal dejjem. U l-prova tiġi nhar ħadd ilgħid filgħodu meta hu innifsu iqum minn bejn l-imwiet. Nselmilkom u l-Mulej jagħtikom is-sliem.